Mr. Fisherman miġjub lilkom grazzi għal Mr. Fish, f'gura, iklim u gżira. Idea Natur Santa Venera, Pintonino Restaurant Valletta Waterfront, Camilleri Marin Taġbix u Vigil Line Market Center, Bikirkara u Valletta. Inselmilkom għal-program ieħor Mr. Fisherman. Fil-fatt ninsabu ġewwa l-isla, la Battery Wharf, fejn għandna kompetizzjoni organizzata mill-Kingfisher Club, fejn flimkien ma' Mr. Fisherman ħassejna li għandna l-ħtieġa peress li għaw avveniment sabiħ tal-Boċo li ikonna preżenti s-sajjida hawnhekk u jagħmlu s-sajda tagħhom. Is-sajjida ilhom tliet ijiem jagħmlu tournament u ħanajtek il-konklużjoni ta' dan it-tournament kien prattikament ġewwa l-Boċo hawnhekk fej nistgħu ngħidu li l-ewwel sigħat kienu pożittivi ħafna fejn inqabdu xi erba' sbar li sbieħ kif ukoll mulett. Intom tistgħu taraw anke segwejtu żgur mozzjoni verament sbieħ minn sajjieda differenti fej ħanajtek kien il-mument tal-mess. Se nieħdu ftit hekk spunti opinjonijiet u anke hekk wieħed xed iħoss illum fil-ġurnata tal-lum li qed jipparteċipa ġo din is-sajda. Nistgħu ngħidu li qed insegwu wkoll il-Boċo fejn se nduru ftit dajes meraviljużi dajes bih li wieħed jista' jammira wkoll it-teknoloġija ta' dawn id-dajes kemm avvanzat. Jiena ħanħallikom timirħu u taraw daqsxejn is-sajjieda jistgħu kif ukoll noħdu xi kummenti tagħhom. Is-sajjieda li qed jipparteċipaw huma kollha ta' ċertu esperjenza. Għalhekk jittieħed ħafna ħin biex tittallaħuta għaliex ikunu armati b'xolfa ta' diametru żgħir ħafna, diametru ta' 12 u anke 14.
Ser inxegwu ftit moment interessanti ta' dawn is-sajjieda li ma xtaqniex infixkluhom bl-intervisti tagħna għaliex ovvjament waqt kompetizzjoni ikun diffiċli li inti tuħu xi intervista, iżda flimkien nistgħu nsegwu dawn is-sajjieda itellgħu ħut sabiħ, ħut li se jibqa' sejjer direttament ġol barrada. Wieħed mill-veterani li nistgħu ngħidu tal-Club Kingfisher kif ukoll persuna li huwa dilettant u passjonat ħafna huwa Jonathan Attard. John, insellimlek. Meta jkunu qed jistgħu waqt kompetizzjoni ma tantx ikollna ċans inkellmuhom ħafna għaliex wieħed jista' japprezza li meta inti tkun għaddej f'kompetizzjoni kull ħuta tot għaliex is-sajda tal-lum il-ħut jintefa' ġo barrada. Fej jiġi mbagħad fil-fatt qabad xirgin il-ħabib tagħna fej jiġi jintisen il-ħut, jiġi rilaxxat lura l-baħar u dak it-tim li kollu l-aktar wejt ovvjament juhu il-premju. John, kollox xew kif aħna? Mhux ħażin, grazzi, mhux ħażin. Hekk l-avveniment tal-lum il-location, John, x'taħseb minnha? Le sabiħa ħafna tajba ħafna. Ma kenniex ingorru fil-ħodu speċjalment badna l-ħut. Fil-ħodu kien moment hekk ngħid passolt ikun fenzi l-ħutu naħseb li ħappjaċir li nixtieħed daqsxejn għal f'ġodha l-post għaliex huwa post mhux mistat. U nistgħu ngħidu li kellkom riżultati pożittivi. John, x'qbad fil-ħodu inti? Le verissimu, le fil-ħodu allor bdejna nistgħu għalek il-verità l-ispalli u bdejna naqbdu l-ispalli imbagħad rajna il-sieħ bien fuq deri nqabad mulħet bil-ħniex. Bil-paternoster u f'daqqa waħda kulħabba da jistgħu tal-mulet. U bad darba muletti wkoll ma ngorrux. Ekku għaliex il-mulet tiġi fil-pis u x'hekk hija ħuta sabiħa ħafna, iżda fil-kompetizzjoni nistgħu ngħidu li ġġi fil-pis ukoll. John, in-namra tas-sajt, kemm ilek iġġorra? Ommi kienet tajli tal-ibtistat qabel tal-ibni mġin, da Josef, u naħseb il-li veru. Ġifieri minn mindu konżajr żammejt ta' din il-namra. Minn mindu konżajr hija minn mindu konżajr u fajt, ja parti minn ħajti ma sax nimmaġinani ngħix mingħajr. Fil-fatt tajjeb li wieħed jgħid li hemm kalkolazzjonijiet li jgħidu li tifel li minn 6 snin sa 12-il sena jekk jiġifieri jidħol fin-namra tas-sajt iġorra l-ħajtu kollu ġonna, ġifieri hemm sejjing jiġifieri li verament hija realtà naħseb li dak it-tifel ta' 6 snin sa 12-il sena li jidħol f'dik in-namra tas-sajt iġorra sakemm jikber. Naħseb il-li veru, laqas noħu minni, niggarantilek li veru. Ġan, jiena ma nħalli ma nkompli xi nfixklek. Good luck u nispera li anka f'dan it-tournament. Kif qegħdin Ġan? Ebni l-ol ġurnata kon narraba, il-biraħ waqajna naqra żjed l-isfel, issa naraw illum. Nirringrazzjak u thank you u kuraġġ. See you. Kif qed naraw f'mument minnhom daħlu koll il-mulet u mulet ta' dimensjoni interessanti. Lillum nistgħu ngħidu li din is-sajda saret popolari mas-sajjieda Maltin.
Kif daħal ftit il-ħin, il-ħut donnu beda inaqqas il-mesh tiegħu. Iżda xorta waħda kull ftit ħin bdiet tittella xi ħuta sabiħa, speċjalment il-mulet. Ninsabu ħdejn it-tim li ħanajtek illum nistgħu ngħidu li għamel sajda interessanti ħafna li huwa s-sur Salvo għax hekk ma tgħidu s-sur Salvo x'għandna Salvo rajt. Salvo s-sajda tal-lum. Mollettu hawn baħar daqafont. Qed toħdu pjaċir. Ħafna ħafna ħafna. Ġifieri naħseb li kienet deċiżjoni għaqlija li nagħlqu t-turnament hawnhekk x'taħseb. Ħafna. Aw post tajjeb ola assajtu. Salvo, jadda xejn eċitata x'qegħdin biċċan, Salv. Hekk suppost. Mela aħna ħal nitkellmu ftit mal-partner ma' Fortune, nitfgħu dak il-ħut fil-berrada, nistgħu naraw li hemm varjetà sabiħa apparti li hemm mulet hemm ftit sparli wkoll. Iżda se nitkellmu ma' ħabib tiegħi wkoll Fortune li nistgħu ngħidu huwa żagħżugħ li minn dejjem kien dilettant tas-sajtu u minn dejjem ħa pjaċir jidħol fil-kompetizzjoni sportiva. Tajjeb li napprezzaw li dawn id-dilettanti li jidħlu f'kompetizzjoni tas-sajt jarawha minn aspett sportiv, jiġifieri dak il-ħut kollu. Se jmur lura lejn il-baħar għaliex il-mument li ħa pjaċiri tal-ħuta kien diġà biżejjed biex iresqu għall-rebħa f'kompetizzjoni, jew li ovvjament jidħol biċ-ċans li jerbaħ nil-kompetizzjoni. Ejja nkellmu daqsxejn il-Fortune. Ninsab ħdej Fortune li kif għattilkom huwa żagħżugħ kemm somma kemm ħatalaq Fortune issa? 23 ġifieri għadu żgħir ħdejna. U nista' ngħidilkom kif diġà aċċanajt li Fortune huwa persuna dilettant u dedikat ħafna. Fortune, hekk l-esperjenza tiegħek illum? Le, l-lum, mifemni, taħla l-mulettu, tista tajt kulħadd ħa pjaċir, mhux bħas preċiżan post wieħed. Nipprovaw niġġuldu naqa forsi naqdu xi tnejn oħru. Ekku għaliex il-partner tiegħek għalilna li qegħdin biċ-ċans ukoll. Ekku, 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 għandna qed naħsbu li qegħdin biċ-ċans. Ħadd ieħor. Fortune, kif inti armat illum? Illum hija sistema paternoster li nażawwal ih normalment. Però qed nistgħu bil-farka l-ixka tal-mulet. Għaliex ir-raġuni u xekli hawn ħafna kurrent u anke il-font allura hija l-aħjar sistema li saret biex inti tista' tal-sajda tal-mulet fil-font u b'kurrent bil-paternoster lanqas ikollok dik iċ-ċomba li qed iżżomm milli tnaqqas lek il-kurrent. Bħala ħarira hekk u bħala qasba? Bħala qasba qisu ċomba minn 5 grams sa 15, jiġifieri qasba rija. Ħarira xorta rija tnax għax. Once li għandek il-qasba rotba m'għandek xalfejn tħaxxen. Anke ħabba bħal speċi ħxuna tax li fl-iktar ħajm issej. It-tnax qiegħed fir-rukkell jew fil-brazzol? It-tnax qiegħed fil-fera, brazzol. Fera, u bħala il-madre ġifieri xlif li jinsab ġol rukkell? Illum qed nuża 16. Illum qed tuża 16. U nimmaġina li l-brazzol huwa fluorocarbon naqblu. Ekku, ekku, ekku. Ekku, ġifieri nistgħu ngħidu li Fortune armat ħanajtek it-tops. Aħna se nkomplu nsegwu din il-kompetizzjoni biex forsi nieħdu xi spunt mingħand ħadd ieħor ukoll. Thank you.
Emi, nirringrazzjak tal-li oġbok tilqa l-istedina tagħna fuq Mr. Fisherman u ovvjament qiegħed hawnhekk ħabba fejk. Qegħdin il-ponta tal-qawra. Għaliex Emi hekk diskutejna ftit fuq xi ħaġa verament oriġinali. Oriġinali kemm għas-settur turistiku kif ukoll għas-settur lokali. Emi, insomma, hija ħalli ma nħalluhomx f'dan is-suspans fuq xi se nitkellmu. Din l-idea, Josef, din hawnhekk għaliex ovvjament huwa post ideali hawnhekk għandek il-gżira tal-qawra tkun ta' kien għal-riħat pal-Grigal Majistral u mbagħad għandek ir-riħat mingħat isfel beach u xlokk qegħdin dejjem tkun bil-kien. Diġà għandna idea ta' ġa għandna swimmer zone hawnhekk, din is-swimmer zone magħluqa hawnhekk. L-idea hija Josef li l-swimmer zone tinqata' b'mod daqsxejn differenti u minn flok ikollok swimmer zone bil-bagi fin-nofs, ikollok ukoll fil-wiċċ, ikollok ukoll xibka li tinżel saqih, bħalma jinżel parit. Bil-ċomp. Ekku. U fih ikolla għdiet. Allora qed nagħmlu ta' enclosure, xi ħaġa magħluqa, li fija jkollna nżommu ammont ta' ħut. Uħut mhux ħut minn tas-salvaġġ naqbdu ħut u tfajn hemmhekk. L-iskop mhuwiex li naqbdu u niżdu minn tas-salvaġġ. Imma l-idea hija li nġibu ħut li diġà qed jitrabba fil-fish farms bħalma. Fil-farming bħalma lawrat, l-isfunot, gurbell illum il-ġurnata. Nistgħu ngħidu li huwa ħut li ġifieri. Ikollok ammont forsi 200 300 ħut hawnhekk differenti. Fejn inti għandek attrazzjoni kemm għalla d-dasa. Kif ukoll għall-snorkelers, alright, fejn jinżlu qed jaraw daħud u għajgli fejn. Fil-Mediterran tinżel mill-art f'metru 3-8 metri l-aktar u tara dal ammont ta' ħut. Apparti jekk ukoll dak attrazzjoni wkoll għal sajt. M'għandix dubju, ovvjament kif inti diġà ċenajt li jkun kollox catch and release u nistgħu ngħidu li s-sajjiet illum anka lokali bdejna nrawmu din l-użanza li tat il-frott ukoll għaliex anka meta inti tmur ġo postu tagħmel kompetizzjoni hemm. Tiskanta, tmur xar wara u xorta tuħu pieċir taqbad il-ħuti. Ġifieri r-riżultat tal-catch and release diġà jgħat hemmhekk. U ovvjament hawnhekk nistgħu nħadnuha. Tuża wkoll barbless hooks. Ekku, ġifieri hawnhekk jintużaw barbless hooks fejn ovvjament ma l-ħuta ma jiġril assolutament xejn għaliex m'hemmx galġi li jostakola, ġifieri inti kemm erġajt lajt is-sunnara sempliċi ħafna la ċarra ta' xejn, inxtaħ tetlu għalejn il-baħar. U ovvjament inti mbagħad għażilt żewġ ħutiet u x'hekk. U ħadthom miegħek lura lejn. Tajjeb ngħidu li jekk inti l-ħut li inti qed tieħu minn qed naqqas bu dir minn dak l-ammont, dejjem nistgħu nġibuh minn tal-fish farm, dan huwa hemmhekk dejjem huwa available. Allura jekk pereżempju naqqas f'din il-ġimgħa naqqasna 50 ħut għall-argument, dawn nista' nġibuhom faċilment minn sors li huwa sostenibbli. U tim issu xejn mill-ambjent Kont se ngħidlek qed tħalli kollox l-ambjent naturali. Kemm għal min huwa dilettant, jiġifieri għal l-snorkler u għas-sajjiet, ġejt f'ambjent naturali biex inti tista' tgħu nkella snorkling, kif ukoll għall-ħut hemm. Jiġifieri l-ħut se jkun ġol ambjent naturali tiegħu, jiġifieri hawn la se jintużaw pompi, la se jintużaw mhux se jintuża xejn għaliex inti se tħalli kollox kompletament naturali. Tajjeb ngħidu wkoll li l-impatt fuq il-baħar ma għandu xejn għax kum għandek xibka tmiss bil- mal-qiegħ tmiss biċ-ċomp u dak. Ħut kif se jkun hawn ammont żajt ta' ħut, xejn ma jiġbaħ dak li nsibu ġa fixfa. Fixfa ruqa ferm iżgħar li nsibu ma 10,000 ħuta. Hawnhekk huma jkollna 200-300 ħuta. Ferja li qiegħed minn darbiet ikbar minn fejn naraw il-gaġġeġ tal-awra tudu. Ekku, m'għandi l-ebda dubju li anka s-sajjiet żgur jilqaħħa pożittiv ħafna għaliex hemm element ta' garanzija. U m'għandix dubju anka lokalment, jiġifieri kemm dak il-missier li jista' jaqbad it-tfal u jgħidlhom isma' hija morru nesperjenzaw. Għaliex ovvjament aħna nafu li mal-kosta Maltija inti s-sajżis ta' ħut li tista' taqbad, apparti li naqas, inti taqbad xi arusa u xi forsi burqax. Fimt, hawnhekk qed nitkellmu li qed taqbad ħuta ta' 400 gramm ma kikollok tifel ta' xahar snin. Noxil sena qed ittih dik l-esperjenza, żgur li qed ittih diġà hobby ġdid għalih għaliex tajjeb li aħna ngħidu li se nibqgħu fil-kunċett sportiv hemm. Aħna hawnhekk m'aħniex qed nitkellmu fuq sajjiet professjonali, sajjiet li jrid jaqla' xi ieħor minnha, aħna qegħdin nitkellmu li inti toħloq ġifieri f'dawn it-tfal in-namra u d-delizzju tas-sajt. Edukazzjoni, ċertament edukazzjoni ġdida għalina fis-sens ta' ġdida. Mhux dak li jkun l-Universitat mhux se jaqbad ħuta u jiġed faħħal lura ma nagħmel hekk biex qabada. Ekko. Aw, qed taqbad, qed taqbad waħda, ġiex minuti oħra, ġiex minuti wara qabad toħra, allura inti ħabb piċir qed taqbad. Il-kost huwa li taqbad, mhux li tieħu miegħek id-dar. U inti ovvjament
settik ukoll boost li meta inti tmur tistat u forsi ma taqbadx daqshekk ut, xorta inti apprezzajt li inti mort vixin l-ambjent, ħdejn il-baħar, fimt aħna jien il-papa tiegħi kien dejjem jgħid tmur tistat diġà sabiħ li ma tħuta ma bonus. U hawnhekk qegħdin ngħidu li l-bonus qed twassalulhom garantit. Jiena nirringrazzjak hemm tal-li inti oġbok tilqad l-isterina, m'għandi l-ebda dubju li din l-idea li inti ġejt biha hija idea fenomenali. U nispera li l-pubbliku ġenerali jilqaħta u jħaddan għaliex nista' ngħid li hemm ħafna ħafna u xwieħed jigwadanja. Jekk ħallini nagħla daqsxejn, Joseph, l-idea hija bażikament li hija di l-idea qegħdin il-qawra hawnhekk mhux għaneffettwaw l-ebda l-hawn li nies jinżluhom u dik in-naħa. Mhux se taffettwhom. Għandna post li se tkun maniġjata bejn qawwiema u sajjieda fuq din tiħin tista' tkun sarha s-sajd, u għandek ħin ieħor ukoll tista' tmur tom. Mhux se jkunu fl-istess ħin, vuol dire mhux se jkun hemm intħir fuq xulxin separat, u mkien ma nara fejn dawn iż-żewġ niċċeċ, niċċeċ tad-diving, l-snorkeling, u niċċa jekk inseħula niċċeċ mhijiex niċċa li minn ġurnata, imma forsi nagħmlu niċċa wkoll għal min jiġi forsi Malta biex jitgħallem jistat, għandu fejn jgħaddi dik is-sija żmien u qabad bil-garanzija erba' ħotiet sbieħ. Waħda joħda mjaw id-dar u l-oħrajn ħallihom hemmhekk. U qed nisqgħu qed nitkellmu wkoll il-bilbab les ħok li mhux qed jaħallu dejjem. Emmi, grazzi ħafna. Nirringrazzjak inti tal-istadina. Nilqakom għarrok noħra ferm interessanti fil-programm Mr. Fisherman. Fil-fatt ninsabu hawnhekk ġewwa l-waterfront fej qed naraw fuq 60 sajiet jistadu ban nobli, jistadu għall-istrina. Aħna s-sena l-oħra konna hawnhekk u iva minna l-appuntament magħhom għal din is-sena wkoll li nkunu hawnhekk niffilmjaw u nagħtu wkoll xhieda li anke bis-sajt wieħed jista' jgħin. Fil-fatt nistgħu ngħidu li ħafna mis-sajjieda diġà qegħdin jieħdu pjaċir ferm. U diġa qed għandhom ftit ħodd mhux ħażin fil-barrada. Tajjeb li wieħed jindika li biex kull wieħed daħal ġo din il-kompetizzjoni, ħanajt jekk insejħu la kompetizzjoni, iva ta' donazzjoni tiegħu biex bekk is-sindku ta' Birkirkara flimkien ma' Denċi Fishing Club iwasslu dawn il-flus f'dik il-ġurnata tal-istrina. Aħna se nieħdu xi kummenti minn xi ħbieb tagħna jekk naraw daqsxejn x-teknika tjużaw, x'qabdu ma qabdu x'imsomma. Nistgħu ngħidu nduru daqsxejn u naraw il-qabda tagħhom fi x'inhi. Ninsabu ħdej Stefan, fil-fatt tinsegwu l-kompetizzjoni tal-istrina u nistgħu ngħidu li diġà hawn ħafna li bdew jaqbdu xuħud tal-immulaw iżda ninsabu ħdej Stefan fej qed titella mulet ta' talja verament sabiħa. Tajjeb li wieħed jaraf li iddew minn biex wieħed titella dan it-tip ta' ħut u għaliex illum il-ġurnata wieħed ikun qiegħed jarma bħarira fina, kif ukoll anka il-teknika li kun qiegħed juża jkollu id-dreg miftuħ biex ovvjament il-ħuta fil-fatt qed naraw li qed nisimgħu id-dreg ukoll jieħu għaliex il-ħuta tkun għadha b'saħħitha ħafna u għalhekk b'attenzjoni kbira għaliex il-ħarira tkun rqiqa ħafna. Wieħed jibqa' jissapporti u jittrateni bil-mod u hawnhekk tidħol il-kapaċità tas-sajjiet ħanajtek fejn jibda jagħti ċ-ċans li l-ħuta tajja biex bekk u mbagħad jikkupja għal ġol barrada. Fil-fatt qed insegwu ħanajtek spettaklu xek għaliex meta tara ġlida ma ħuta b'dal armar tant irqiq nista' ngħidilkom li huwa verament xi ħaġa eċċezzjonali għaliex wieħed irid jogħod attent fil-fatt diġà
il-ħuta bdiet tidher, il-mulettet jitfaċċa fil-wiċċ u fil-fatt anka hawnhekk tiġi l-iktar moment ħalajtek kruċjali għaliex meta jibdew viċina il-wiċċ ovvjament jista' jagħti aktar daqqiet ħalajtek u wieħed irid joqgħod ferm attent. Ankomplu nsegwu ħalajtek din il-qabda u mbagħad wara forsi nieħdu xi intervista mingħand Stefan. Proset, Steph, well done. Mulet sabiħ immens. Steph, ek malajt il-kommenti tijak ek wara radaq xiex mil. Well done, proset. Thank you. Ek, il-kommenti tijak fuq din il-sajda l-għu net sajda l-istrina u kifu kollek l-għu l-huta sabiħ. Sabiħ, firbat kienet it-tini tefa u li provajt għal-mulet. Id-dum, ovvjament, kum biex li firqijat bl-erbataġ ġifiri. Fil-fatt taraw jiena s-soponejt ovvjament li wieħed ikun qed jarma b'dik l-irquqija 14 huwa irqiq ħafna anka bħala feraħ, Stefan. Bl-14 il-ferra hija dirett minn fuq ir-rukkell straight mir-rukkell. Fil-fatt ġifieri armat 14 it-tul kollu flok forsi armat 18 u 16 ġol rukkell mbagħad naqqas għal 14 armat 14 ir-rukkell b'kollox. Stefan, proset, għan komplu għalix palissa jkun eċitat ħafna, aħna xin komplu nduru, nuħdu ftit intervisti, nitkellmu koll ma' s-sindku għalix wara kollox. Is-sindku ta' Birkirkara huwa ħanajtek il-protagonist ta' din l-event ma' Denċi Fishing Club biex jorganizzaw din il-festa għall-Istrina. Nsab ħdejn ħanajtek minn krea din l-avveniment fil-fatt għandi ħdejja s-sindku ta' Birkirkara nsellimlek kollox sew. Bonġu għalik. Bonġu. Simon ta' Denċi Fishing Club u segretarju wkoll li nistgħu ngħidu li kienu il-moħħ wara din l-event, wara din il-ħolma li saret realtà. Fil-fatt bdejna s-sena l-oħra, bdiet is-sena l-oħra din dil-event tal-Istrina u nistgħu ngħidu llum qegħdin hawnhekk biex l-istess għall-għan nobli nerġgħu niġbru ġbir ta' fondi għal dakinhar tal-Istrina. Il-kummenti tiegħek. Le, jiena llum qiegħed kontent ħafna hawnhekk illi fetin is-sena illi pratikament qed nagħmlu din din is-sajda, illum raġgħu numru konsiderevoli ta' ifinis u ġifier kellha jrid li niġbru wkoll somma tajba bħalli aħna nkunu tajna semna wkoll għall-Istrina għall-Istrina li ħassil l-għada tal-miliet. Proset, u jiena nista' ngħid ukoll li iva jiena naqbel miegħek perfettament li llum reġgħet kienet suċċess oħra għaliex tajjeb kif diġà aċċenajt li kull sajjiet hawnhekk jagħti x-xemm tiegħu wkoll biex bekk anke aħna n-nies dilettanti tas-sajt inkunu qed nipparteċipaw. Simon, kumment minn għandek bħala President għad-Denċi. Kif qal sewwa s-sindku l-aqwa ħaġa li reġgħet saret u nisperaw li tibqa' ssir, in-nies ipparteċipaw u jieħdu pjeċir u kollha hawnhekk mhux post li tista' kuljum Josef u qed tifhem barra li qed jgħinu. Qed jieħdu naqra pjeċir huma wkoll għax il-post huwa tajjeb biex tista'. Proset, jiena nirringraċċjakom ukoll aħna se nduru nieħdu ftit kummenti tas-sajjieda wkoll u nistgħu ngħidu hekk li nkunu wassanna lit-telespettaturi tagħna ta' Mr. Fisherman sajda mill-qalb. Nirringraċċjakom, jien ħankompli ndur ħalli niffilmjaw il-xi ħuta oħra jew xi kummenti ieħor mingħand xi sajjiet. Grazzi ħafna.
set ekk kif batt il-ħu ta' kummen zaħir minn għandek għax ma jħallunix ta' nitkellem kulħadd trid jibqa' jistat ta'. Għajdli daqs il-kummenti tiegħek tal-lum. Għaddejjienu nistadu għal-kawża nobli. Kulħadd jaqbad xi ħaġa. Qed tieħu pjaċir għall-inqas jew? Għadu pjaċir żgur meta tkun qiegħed tista' tal-kwiet mal-ħbieb dejjem tieħu pjaċiru. Proset, kumment żgħir, il-ħxuna li armat bħala fera. Armat il-medda bis-16 u l-frijaj bl-14. Proset, ħu pjaċir, nkomplu s-sajda. Grazzi ħafna. Sajjiet ieħor verament passjoni u għandu ukoll x'għedtu ħuxi fid-Denċi Fishing Club. Jiena segretarju għall-affarijiet internazzjonali. Fil-fatt taraw daqsxejn ukoll li anke il-clubs llum il-ġurnata tas-sajtet ikollhom ukoll posts differenti fejn verament qed innespandu anke jitilgħu sajdiet barra minn Malta u anke sajdiet professjonali ġewwa x'tut Maltin. Ekk, il-ġurnata tal-lum, ekk s-sajda tijak, kif sejjer? Efe, mi għadna nibdew, s-sissa, mi għadna erba spuħalli, xħazin. Issa għana għaw, efe, mi. Issa. Liebat il-bambin. Liebat il-bambin, ma fil-fatta dik kif għatli u koll, battu koll, sparlu sabiħ tal-nejba. Sparlu sabiħ tal-nejba, iju, iju. Ekk, l-armar tijak il-lum, jgħat paternoster, kif armat? U anka bħala l-ħxuna ta' ħarira. Nħobb insaqsi għaliex anka t-telespettaturi tagħna jieħdu pjaċir ikunu jafu l-armar differenti ta' nies, differenti biex bekk ukoll wara kollox inkunu qed nedukaw lis-sajjieda li jkunu qegħdin id-dar jarawna biex bekk jarmaw sistemi differenti, sistemi li qed jaraw fuq Mr. Fisherman, insomma, jgħidli daqsxejn. Paternoster, jiġifieri ċomba isfel bil-frijaj u x'hekk. Paternoster normali, fimni, ċomba isfel ġiex tifrijaj, bħala xlief, fimni, qed nuża 18. 20, fimni, għax kif il-baħar ġol port ma jkunx daqshekk ċar, ikun hemm dar speċi tkun tista' ma tfhamx għalfejn traqaq dik il-qija 16 jiedu hekku. Ekku għaliex ara, kulħadd jiġifieri ħares li għamil lenti differenti, hawn min joħos li għandu jċekken ħafna u min jgħid isma' jien se nċekken sa 16-18 biex bih anke jekk ninserta xi ħuta sabiħa, mhux hekk inkunu nistgħu ntellgħu. Fil-fatt diġà għataw li darbtejn. Ekku għaliex fil-fatt il-post ħanajtek għal xi sargu sabiħ tista' ssibu. Jiena nirringrazzjak ħafna talli wkoll smajtna. Kompli sajda tiegħek u ħu pjaċir. Aħna ħanduru xi żewġ kummenti oħra biex bekk nikkonkludu din ir-roħna li nkunu wassalnilkom minn ġewwa il-waterfront. Wasanna biex nikkonkludu din ir-roħna f'Mr. Fisherman u bla ebda dubju kumment żgħir mingħand il-Community Chest Fund huwa importanti. Fil-fatt dejja għandi l-ħabib tiegħi Cedric li llum qiegħed jirrappreżenta il-Community Chest Fund. Cedric, l-ewwel qed nirringrazzjak talli qiegħed hawnhekk preżenti magħna. Il-kummenti tiegħek l-ewwel qed ix-xogħol tiegħek fil-Community Chest Fund u anke hekk dil-event u dan iż-żminijiet x'ifissru għalik. Mela, jello ħaġa volunteer fil-Malta Community Chest Fund. Nieħdu ħsieb parti minna, il-parti li għandha x'taqsam mal-isports u attività fiżika u
anything li għandu xaqsa min li noħorġu naqra waħda forzi il-barra u nġalqu. Kif qed naraw ħafna sports iltaqgħu biex jiġbru flimkien għal dan l-għan sabiħ u fosthom għandna lill-klab lill-klab ta' Denċi u l-Sajjeda li dalgħodu għaw naqra numru mhux ħażin minnhom jiġifieri fejn bil-passatemp tagħhom qed jgħinu wkoll f'dan l-iskop. Biġbir ta' fondi. Proset, jena nirringrazzjak tal-kommenti tijak. Aħna, senal u din ir-roħna, iżdovjament inkomplu bis-sajdi tagħna ġewwa Mr. Fisherman. Narakom. Nistgħu ngħidu li s-sajjieda kellna inħalluhom fil-kwiet jagħmlu l-aħħar siegħa tagħhom fejn kif rajna u segwejn anke sakemm tkun qiegħed titkellem magħhom jibqgħu niżlu l-qasba fil-baħar għaliex nistgħu ngħidu anke dik il-ħuta żgħira li forsi segwejtu li titla' minn ġol ilma dik se tmur ġol barrada u dik se tintiżen u dik qed tista' tbiddel il-pożizzjoni ta' bej tim u ieħor. Jiġifieri nistgħu napprezzaw ukoll li għalhekk ikunu daqsxejn tens bħalissa biex bekk nistgħu ngħidu kważi fl-eluq tal-kompetizzjoni dik il-ħuta li anke tkun forsi tiżen mid-gramma tagħmilek id-differenza. Nistgħu ngħidu li hemm xelta ta' ħut li nqabad u jiġifieri anke mulet sabiħ li żgur li se jiddetermina s-sajjiet b'qabża differenti. Iżda ejja nħallu lis-sajjiet hemmhekk u neqilbu x-xena tagħna llum u nidħlu daqsxejn f'dinja oħra. Minkejja li relatata mal-baħar ukoll. Iżda nidħlu f'xena spettakolari tad-dajes. Jien appassjonat tad-dajes u nħobb ħafna d-dajes iżda nista' ngħid li meta nkun qiegħed ġodi l-atmosfera b'dajes verament sbieħ nkun qiegħed nistgħu ngħidu verament f'pożizzjoni li nkun kuntent ħafna. Ejjew miegħi ħalli insegwu ftit dawn id-dajes meravigliużi, dawn id-dajes sbieħ kemm tal-luħ u kemm tal-mutur. Segwuni. U kif għattilkom diġa tħanna f'xena differenti, tħanna f'xena tal-boats. U meta xemmi il-boats f'pajjiżna, nistgħu ngħidu li Anthony l-ħabib tiegħi huwa wieħed minn dawk id-dilettanti kbar ħafna. Iżda ejja nieħdu daqsxejn l-ispunti u d-dettalji mingħand Anthony direttament. Anthony nsellimlek il-ġurnata tajba, kollox sew. Kollox sew, qegħdinhaw illum għall-boats. Anthony. Tkellimna in-naħbieb in-namra minn fejn ġejja. In-namra bdiet meta kont fil-Żgħir, bdejt nissejlija ma' missieri. Fil-fatt missier ma bdiex meta kien Żgħir, beda meta kellu fuq it-30 sena, ma jien kont għadni tifel ta' 5 snin. U bdejna l-ewwel bdingis u mbagħad bdejna komplejna billi kien bena dajs u ta' 17 piet. Involvik fl-armar ta' din id-dajsa, allura. Niftakar din id-dajsa timbena meta kont żgħir xi ħaġa li kienet taf. Kien batlu il-martellu jgħidli ħalli hemm. Ħafna. U ovvjament meta kelli 18 rġajt bdejt b'dingi jien stess u malli żewġ tu kelli tfal bdejna b'dajsa ta' 25 piet. U nistgħu ngħidu li minn hemmhekk il-qudiem Tony ħares il-qudiem u nistgħu ngħidu li llum fil-fatt Tony huwa engineer iżda nistgħu ngħidu li llum spiċċa in-namra tiegħu saret il-professjoni tiegħek. Eżatt 18-il sen ilu bdejt ninvolvi ruħi wkoll fid-dajes u minn hobby spiċċa x-xogħol tiegħi. Insomma, inti qiegħed fl-istess ambitu tiegħi u nistgħu ngħidu x'hemm misbaħ milli inti un fil-għodu ġo l-istess namra tijak u xekt għantu. Tamel dak li tkun qed tieħu pjaċir. U nistgħu ngħidu li din hija ċerta li inti tkun qed tiddeliverja lill-pubbliku jiena dejjem hekk ngħid meta inti ikollok ix-xogħol tiegħek huwa n-namra tiegħek nistgħu ngħidu li inti tkun qed twassal ħa ngħidlek ti tiddeliverja the best għaliex inti ċertu passjoni. Ċertu passjoni. Jien nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina tagħna jekk tal-kummenti.
nistgħu ngħidu li anka din iż-żifa qiegħda tgħinha biex noħdu pjaċir napprezzaw dawn id-dgħajjes u fil-fatt nistgħu nsegwu l-bnadar ta' warajna b'dawn il-buffur sbieħ li għidtuna pjaċir inkomplu dan il-programm li qed inwassulkom illum. Ħan nitkellmu ftit fuq il-muturi. Il-muturi nistgħu ngħidu li ħanajtek kienet ir-rivoluzzjoni dawn l-aħħar 10 snin. Għaliex il-muturi, il-performance tagħhom għamlet kambjament kbir kemm rigward storbju li dejqek, kemm rigward fuel consumption, ġifieri li inti ma teħliex fuel, kemm ukoll bħala żjud ġol l-baħar, insomma nistgħu ngħidu li t-teknoloġija tal-muturi għamlet avvanz kbir. U ħdejja għandi ħabib tiegħi semmuna jagħtlu issa li nistgħu ngħidu ma' persuna wkoll li u antik ħafna fil-muturi mhux għax-xieħ. Imma nistgħu ngħidu li kien involut ħafna fis-settur tal-muturi ejjew miegħi. Dominik, nsellimlek kollox xew. Jiena għadni kif għattilhom ħan iltaqa' ma' personaġġ ħabib tiegħi huwa antik, imma għattilhom antik mhux fil-età ta' għattilhom antik fl-esperjenza. Fil-fatt jiena tajt spjegazzjoni żgħira sakemm kont mixin ir-rivoluzzjoni kbira li għamlu il-magni, li għamlu l-outboards. U nistgħu ngħidu li kien dejjem pożittiv. Il-riżultat dejjem effiċenza tal-fuel, effiċenza tal-istorbju, effiċenza tal-konsum, nistgħu ngħidu li il-muturi qed jieħdu spinta kontinwament differenti. U ħassejt li għandi niġi ngħidlek żewġ kelmi għaliex naf li inti trabbejt ma' dawn il-muturi. U hekk ħanħu ftit l-opinjoni tiegħek u minn fejn bdejta din in-namra. Dak imbeda d-dedi tiegħi 35 sena ilu. U speċi bdejna modelli magnizar, ċilindrata żgħira u dejjem il-kumpanija nirrappreżentaw aħna dejjem bdiet tkabbar il-modelli u ftit ftit mingħajr ma trid tibda tintegra ruħek dejjem fis-settur. Jiġifieri inti kont tinżel toqgħod tara hekk fejn kien jaħdem il-papa dawn il-magni u tipprova tifhem kif għandhom jaħdmu. Eżattament, anke fi żmien li kont għandhom l-iskola aktar kont nagħti każ it-teknoloġija tal-muturi milli l-edukazzjoni. Per se, għaliex iva tidħol fin-namra bħali minn jaf kemm il-mamma tiegħi li ħfilna kienet tajlibni fejja fejn xejn reġa' tistat. Mur studja ftit, ġifieri nista' nifhmek għaliex iva meta inti torbot qalbek. Il-baħar itina xi ħaġa hekk naħseb li kull min jesperjenza l-baħar. Il-baħar u dak kollu li mismija huwa xi ħaġa ħajja, allura mingħajr ma trid. Dak li rajt illum mhux ħal tarġa' tara ħlada, dejjem għandek xi ħaġa differenti għax qed tagħmel xi ħaġa ħajja. Ekku fil-fatt nammirak ħafna jiena għaliex inti bqajt verament konsistenti f'dan is-settur u xtaqt insir hekk l-arma x'inhi? Xi żommok daqshekk involut, Dominik? Dal aħħar snin kien hemm rivoluzzjoni sħiħa fuq il-magni. Kulħadd il-kumpaniji qed jispeċjalizzaw ħafna. Fuq l-emissjonijiet u emissjonijiet m'għandhomx jitkejlu biss minnaħa ta' exhaust qed jagħtu każ l-emissjonijiet fuq l-istorbju, l-livell ta' storbju li għamlu l-magni. Illum tant għamlu tibdil daw l-aħħar snin illi mingħajr ma trid tibqa' bil-fors involut u tagħti każ iktar x'qed jiġri biex laħaq ma' t-teknoloġija li tinbidel kuljum. Ġifier nistgħu ngħidu li inti din parti mill-mutur tiegħek li tkun daqshekk aġġornat huwa ir-rivoluzzjoni tat-teknoloġija. Eżattament, għax l-affarijiet tant qed jinbidlu maġlin. L-era diġitali daħlet anki sew fuq il-magni tal-baħar u trid iżżomm ruħek aġġornat bil-forsi, jiġifieri trid tattendi korsijiet darba anki ġieli darbtejn f'sena. Biex tlaħħaq ma' t-teknoloġija li ħirġa, għax kif qegħdin ngħidu, l-ispejjeż tal-fuel dejjem itjolew u ma tiġġildula lura billi joħolqu magni li jaħlu ferm inqas milli kienu jaħlu qabel. Proset, jiena nirringrazzjak Dominik, thank you tal-li l-qajtni għaliex mhux faċli hawn ħafna nies li forsi jħossuhom skomdi li jwasslu ħanajtek il-professjoni tagħhom iżda. Dominik ma kellix dubju, jiġifieri qal li isma' li mela lejna nagħti s-semm tiegħi ġol programm Mr. Fisherman biex madankollu inwasslu din l-informazzjoni uti lilkom it-telespettaturi id-dar. Narkom iktar tard.
Wasanna fl-aħħar ta' dan il-programm fej segwejna flimkien żewġ kompetizzjonijiet differenti. Nistgħu ngħidlu li fiż-żewġ kompetizzjonijiet kellna riżultati pożittivi u rajna xelta kbira ta' ħud differenti, sistemi differenti wkoll, qasab irkikel nistgħu ngħidu li anke kaptu differenti. Nistgħu nseggu wkoll minn ġi rebbieħ l-ewwel post overall ta' din is-sajda kienu Fortune Calafato u Salvo Borg. U t-tieni ħadu Franklin Formosa u Dennis Tafraċ. Nirringrazzjawkom tal-li segwejtu dan il-programm Mr. Fisherman, ma fadal xejn li f'ngħidilkom grazzi u narakom il-ġimgħa d-dieħla.